Il-prezzijiet tal-fjuwil f'pajjiżna se jibqgħu stabbli żgur sal-aħħar ta' din is-sena. Dan sostnieh il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt il-programm Pjazza quddiem diskussjoni fejn fl-Ewropa u madwar id-dinja il-prezzijiet tal-fjuwil u anke tal-enerġija għolew mola smewwiet filwaqt li f'Malta baqgħet l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-fjuwil li huma lkoll fost l-orħos fl-Ewropa. Il-Ministru Caruana sostna li bħalissa l-Gvern Malti qed joħroġ 2,5 miljun euro fix-xahar sabiex iżomm il-prezzijiet tal-fjuwil f'pajjiżna stabbli billi jnaqqas is-sisa fuq il-fjuwil ta' garanzija li se jibqa' jagħmel hekk sal-aħħar tas-sena. Propju f'dak li għandu x'jaqsam il-prezz tal-fjuwil bdejna minn Novembru li għadda fejn naqqasna s-sisa illi tiġi intaxxata fuq, ġifieri hemm it-taxxa fuq il-prezz tal-petrol sabiex bekk il-Gvern tilef id-dħul mit-tassazzjoni ħalli nkunu nistgħu nżommu il-prezz kif inhu. Dik kull xahar qiegħda tiġi tiswina bejn wieħed u ieħor tal-inqas 2.5 miljuni u propju qegħdin naraw illi inkomplu għaddejjin hekk żgur minn tal-inqas sal-aħħar ta' din is-sena. Il-Ministru Caruana qal kif kieku l-Gvern ma refax parti sew mill-pis tat-taxxa fuq il-fjuwil, il-poplu Malti wawċi qed iħallas ferm aktar għad-diesel u l-petrol. Ma tidirx din, ħadd ma jitkellem fuqha forsi qed nitkellmu fuqha illum l-ewwel darba illi l-Gvern qiegħed jitlef 2.5 miljuni fix-xahar sabiex jagħmel tajjeb għaż-żieda fil-petrol li kieku ma minniex hekk u ħallejna żieda tmur fuq il-konsumatur minn tal-inqas il-prezzijiet kienu jolgħu b'xi 15 u 18 ċenteżmu l-litru id-diesel u l-petrol. Mistoqsi dwar il-previżjonijiet il-qudiem għall-kriżi taż-żejt, il-Ministru Clyde Caruana tenna li aktar tard din is-sena l-prezzijiet mistennija jiġu aktar stabbli u għalhekk joħroġ iktar laqal li jagħti garanzija ta' stabilità sal-aħħar tal-2022. Intant il-Ministru Caruana tkellem ukoll dwar iż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija li wkoll qed jiddominaw madwar l-Ewropa kollha. Eżempju minnhom huwa fi Spanja fejn il-bidu ta' din is-sena il-familji Spanjoli raw rekord tal-akbar żieda fil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl. Dan hekk kif filwaqt il-prezz ta' kull megawatt fl-2021 sa wissu kien ta' biss 39 euro fl-ewwel ta' Jannar dan tela għal aktar minn 115 euro. Franza wkoll ra żieda ta' madwar 50% fil-prezzijiet tad-dawl. Però bħal fil-każ tal-prezzijiet tal-fjuwil b'differenza mal-bqija tal-Ewropa, il-poplu Malti wawċi mhux qed iħoss il-pis ta' din il-problema. Il-Ministru Clyde Caruana spjega għaliex. Diġà infaqna kif għedt mijiet ta' miljuni, jiġifieri mhuwiex xi 10, xi 20, xi 30, xi 40 miljun. Imma pjuttost infaqna bejn wieħed u ieħor tiġa mal-180 miljun. Illi dak għandu jtina iva kuxin għat-tul sabiex bekk ukoll nassiguraw illi ma jiżdidux il-kwantijiet, imma parti minn hekk ukoll inkunu qegħdin nagħtu biżżejjed żmien ħalli anke dak li qed jiġri fi swieq internazzjonali bil-mod il-mod jerġgħu jibdew jikkalmaw l-affarijiet.